Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Settembru li għadda waslu f'Malta aktar minn 270,000 turist, jiġifieri żieda ta' kważi 16% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Statistika tal-NSO turi li matul ix-xahar li għadda aktar minn 230,000 persuna żaru l-Gżejjer Maltin għall-btala u aktar minn 21,000 oħra ġew f'pajjiżna fuq xogħol. It-turisti mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea żdiedu bi kważi 12% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Il-biċċa kbira tat-turisti li żaru pajjiżna kellhom bejn 25 sena u 44 sena. Iċ-ċifri tal-NSO juru żieda ta' aktar minn 10% fl-attalji li qattaw it-turisti f'Malta u issa qabżu ż-2 miljun lejl. Kważi nofshom għadu f'postijiet ta' akkomodazzjoni kollettiva bħalma huma l-lukandi. In-nefqa tat-turisti f'Malta matul Settembru li għadda kienet ta' kważi 243 miljun euro, żieda ta' kważi 5% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. L-NSO qal li fl-ewwel 9 xhur tas-sena żaru pajjiżna aktar minn 2 miljun u 36,000 turist, jiġifieri 15.6% aktar meta mqabbel mal-istess xhur is-sena l-oħra. Imqabbel mal-istess perjodu fl-2016, iż-żieda kienet tammonta għal kważi 500,000 turist. In-nefqa tagħhom bejn Jannar u Settembru laħqet l-1,700 miljun euro, żieda ta' 9.3% meta mqabbel mal-istess xhur is-sena li għaddiet. Ras ar-ras, it-turisti ħallew f'Malta kważi 830 euro. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzela qa' dawn ir-riżultati u sostna li huwa importanti li pajjiżna jkompli jiddiversifika mis-swieq tradizzjonali tiegħu bilan li Malta ssir ċentru għan-negozju u għall-investiment. Ir-riżultati huma pożittivi, hekk kif il-Gvern issa jaħdem biex jifrex il-destinazzjoni tagħna u biex ikollna aktar turisti minn pajjiżi varji. Huwa importanti li nibqgħu niddiversifikaw lil mit-traditional markets tagħna. Din l-istrateġija ta' diversifikazzjoni taħdem u se tkompli tagħti il-frott tagħha.